għal dan l-aħħar post-match reaction ta' dan l-istaġun il-Grand Prix ta' Abu Dhabi li għadkom intemm ftit tal-ħinilu ġewwa puntu il-ċirkwit ta' Yas Marina. Qabel ma nibdew però ejja ħalli bħassoltu naddu naqra ir-reazzjonijiet tagħna ukoll riżultati ċoe ta' dina il-telliqa li rajna il-Max Verstappen jirbaħ il-15 il-telliqa tal-kampjonat għal din is-sena b'Charles Leclerc it-tieni u Sergio Perez fit-tielet pożizzjoni. Warahom imbagħad insibu lil Carlos Sainz fuq Ferrari ir-raba', George Russell Mercedes il-ħames, Lando Norris is-sitta fuq McLaren, Esteban Ocon is-seba' Alpine, Lance Stroll it-8 Aston Martin, Daniel Ricciardo id-9 fuq McLaren u Sebastian Vettel fl-10 post fl-aħħar telliqa tal-karriera tiegħu fuq Aston Martin ukoll. L-aktar leb veloċi tal-telliqa jagħmilha appuntu Lando Norris fuq il-McLaren ħin ta' minuta 28.39 u għalissa nifqu ħalli nibdew nagħtu gox ftit riflessjonijiet fuq telliqa illi anke kif rajtu fl-introduzzjoni jiena sejjaħtilha telliqa tar-rimorsi. Ħatejduli ġibtu l-punti tunel. Imma efimni. Anki speċjalment meta irtira Fernando Alonso b'water leak fl-aħħar parti tat-telliqa kien hemm dik is-sensazzjoni ta' x'seta ġara li kieku. U din il-frażi hija frażi li ħad tisimgħu li ngħid ħafna llum f'dan il-video li kieku il-bniedem li llum libes il-flok tiegħu anke biex insellimlu ta' fit-tmiem l-aħħar tal-laqgħa li għamel mal-McLaren iżjed tajt imma. Daniel Ricciardo matul dan l-istaġun kien konsistenti u wera tiġrijiet iżjed li jirriflettu il-fama ta' sewwieq ta' talent u sewwieq ta' kapaċi illi hu. Għaliex illum Ricciardo mill-telliqa tajba wara tluq ħażin irnexxielu jirkupra bil-one-stop strategy li faslu it-tim illi wkoll għandu ħafna xi krimina matul dan l-istaġun. Biex irnexxielna nġibu d-9 post, imma ma kienx biżżejjed biex naqilgħu lill-Alpin. Ifhem jiena kif rajtu l-ġimgħa l-oħra daqqiet il-funeral, il-diska tal-funeral għax ovvjament ir-raba post intilef hemm. Biss il-matematika kienet għadet tgħidli fadalli b'19 punt nista' nilħaqhom imma deret li kienet impossibbli li nġibu 19 punt. Biss, well done Daniel, well done Lando illi kompla juri il-kapaċitajiet tiegħu anke llum ħadd pjaċir li spiċċa l-istaġun billi jagħmel l-aktar leb veloċi tal-kampjonat aw tat-telliqa, punt ieħor għall-istilla Ingliża. Imma issa fimni il-messaġġ tiegħi lit-tim huwa marru strieħu għax kellna staġun twil imma minn Zac Brown l-isfel ħanuża terminu bit-Taljan is-sena d-dieħla siete tutti in diskussjoni. Minix se naċċetta bħala supporter tal-McLaren staġun ieħor fallimentari u qed nenfasizza fuq il-kelma fallimentari bħalma kellna din is-sena. Għaliex taqta' it-tielet post tal-Lando f'Imola u
forsi xitelli għal lem. Qed tiġini frasi Singapore pereżempju u Melbourne ma kellniex kien staġun diżappuntanti u hekk fil-fatt qed naqbel sa ċertu punt ma' Daisy il-kollega tagħna fejn qal u wieħed minn dawk l-istaġuni li tgħid iġri jispiċċa forsi Daisy li ma qatt jgħidha on a wider picture. Minix ħaniġi 12 xahar ieħor u nkun qed nerġa' niddiskuti McLaren b'riżultati fallimentari għax imbagħad hemm ħanibda nitlob l-irjus. Se nkun ċarotont fuqha il-pressjoni qiegħda fuq James Key, il-technical officer, u anki sa ċertu punt fuq id-duo Seidel u Brown illi s-sena d-dieħla jridu jagħtu karozza li tiġġustifika t-talent taż-żewġ sewwieqa li issa nistgħu ngħidu għandna Lando Norris u Oscar Piastri illi I'm looking forward li nara t-testijiet ta' Abu Dhabi ta' nhar it-tlieta ħalli naraw ftit l-ewwel ħinijiet anki u atteġġamenti ta' Piastri bħala sewwieq tal-McLaren. Jiena l-Piastri segwejtu fil-Formula 2 għandu talent enormi. Jalla intuhom karozza lil dawn żewġ żgħażagħ li verament iġġustifika t-talenti li għandhom. Però qed ngħidha minn issa minix ħanaċċetta li niġi l-istaġun li ġej u nerġa' niddiskuti ċertu wirjiet fqar li kellna din is-sena li swewna ir-raba' post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Għalhekk it-tema tal-video tal-lum kienet sens ta' remors. Għax it was a question of what might have been li kieku l-McLaren ġibna riżultati iktar konsistenti. L-ura t-tellieqa. Tellieqa l-pratikament Verstappen saq waħdu. Naqbel miegħek Daisy. Verstappen saq waħdu llum u kien aktar moħħu fl-istrateġija ta' Perez milli fit-tellieqa tiegħu tant kienet monotona. Biss anke kif qalu perfettament Crofty u Brandel waqt it-tellieqa llum, il-kommentaturi ta' Sky, li ovvjament il-leb tal-F1 TV tkun qed tieħu il-kummentarju tagħhom. Naħseb kien tilqa' tirrifletti l-istaġun Verstappen jaħrab fuq quddiem, Leclerc u Perez parzjalment jiġġieldu għat-tieni post u l-kumplament wara. Voldiri, ħafna tistaqsu x'sar minn Hamilton. Hamilton irtira bi problema fil-karozza, kellu kuntatt ma' Carlos Sainz fil-bidu, iżda mbagħad inqalgħu xi problemi idrawliċi illi ma permettewx lis-Surwiġ li jispiċċa dit-tellieqa. Ovvjament, tim ieħor li għandu xi rekrimina din is-sena huwa l-Mercedes. Illum forsi qed nitkellem naqra iżjed open għalkemm mbagħad iktar tard se jkollna rubriki apposta l-istaġun tal-Kamra Sportiva fejn tidħol Formula 1 għadu ma spiċċax illum, jiġifieri fejn se nkun ħadħol fi żjed dettall, imma llum fil-video forsi sta anke ngħaddi xi kummenti ġenerali. Jiġifieri tim ieħor li dis-sena għandu xi rekrimina huwa l-Mercedes. Hamilton għall-ewwel darba fil-karra tiegħu spiċċa staġun bla ma rebaħ tellieqa. U żgur mhux forsi illi anke l-Mercedes fix-xitwa għandhom ħafna fuq ix jirriflettu. George Russell kellu tellieqa ħansejħilek in-No Man's Land irnexxielu jispiċċa fil-5 post. Riżultat tajjeb ukoll għal żagħżugħ ta' Kings Lynn. Mill-bqija f'dik li naħseb dal-weekend kien iktar qisu bħala Vettel Fest. Sebastian Vettel spiċċa l-10 wara li wkoll kellu xi domandi fuq l-istrateġija, imma naħseb li kienet a fitting farewell għal Bastian Iċċinku kif kont insejjaħlu illi ukoll jispiċċa bil-punti fl-aħħar tat-tellieqa. Lance Stroll ukoll ġab 4 punti oħra l-Aston Martin, imma kif anke ser nurikom issa fil-klassifika tal-kostrutturi għalkemm l-Alfa Romeo
u l-Aston Martin ġabu punti jindaqs fil-faddinja klassifika tal-kostrutturi hawnhekk 55 kull wieħed xorta waħda ma kienx biżżejjed għal Vettel u Stroll li jaqbżu lil Bottas u Zhu dan għaliex il-ħames post li ġab Bottas f'Imola kien deċiżiv biex l-Aston Martin jieħdu 10 miljuni iżjed. Huma jiġifieri mill-bqija kif qegħdin taraw din hija klassifika l-Ferrari serħu rashom mit-tieni għalkemm anke daw xort daw m'għandhomx ħafna xi parlaw għax daw dis-sena ħarġu bit-tir illi se jirbħu l-kampjonat nistenna minn ħina l-ieħor anki jekk mhux ir-riżenja it-tkeċċija ta' Mattia Binotto mill-prinċipal. Mercedes it-tielet, Alpine 173, McLaren 159 ġa tkellimna fuqhom, Alfa Romeo Aston Martin ħassa Alfa Tauri u Williams l-Alfa Tauri illi wkoll tilfet tal ftit 8 post fil-kampjonat tal-kostrutturi hemmhekk Red Bull Racing 759 punt, riżultat tajjeb ħafna wkoll għat-tim minn Milton Keynes li ovvjament dak jirrifletti wkoll l-istaġun dominanti illi kellhom. Ħalli nagħmlkom ukoll il-klassifika tas-sewwieqa qabel ma nkompli bir-rents tiegħi, ovvjament qed nitkellmu fuq l-ewwel postijiet. Max Verstappen jispiċċa b'454 punt, Charles Leclerc rebaħ il-battalja t-tieni post b'3 punti, għalkemm xorta waħda li kieku jinsab portra tal-Ferrari ma nkunx sodisfat b'dat tip ta' riżultati, għax dis-sena kif qedna l-Ferrari kellhom jirbħu l-kampjonat jew almenu tal-kostrutturi. George Russell konna nafu li spiċċa r-raba', Carlos Sainz jirnexxielu jispiċċa l-ħames b'246. Hamilton 240, Lando Norris 122, return tajjeb għall-Ingliż, Esteban Ocon 92 fl-ewwel minn postijiet u Daniel Ricciardo jispiċċa il-11 l-istess ammont ta' punti ta' Sebastian Vettel, iżda Ricciardo għandu il-5 post f'Singapore illi temlu l-kampjonat fil-11 post. Mill-bqija per se fuq it-telli għamux li hemm xi ħafna xi ngħidu ma kienitx telli qawwaw, kienet pjuttost monotona. Kolli nammetti ma kienx hemm xi affarijiet li tgħid se tiftakar forsi għal fatt li saru ħafna dimostrazzjonijiet biex isellmu l-karriera ta' Sebastian Vettel, karriera illi ġa minn issa nista' ngħidilkom li għal Jannar qed nippjanaw li anki aħna insellmu permezz ta' programm speċjali mis-sensiela botta u risposta li se jsir bħalma milna dis-sena fuq il-karriera ta' Raikkonen, issa se jkun esklusivament fuq il-karriera ta' Vettel. Jiġifieri, fil-fatt anke kont ġa tkellimna mhux supporters ta' Vettel li diġà qed juru l-interess li jidħlu fil-panel ta' dal-programm ma' dak issa għal Jannar wara l-festi. Bil-pija ma tantx hemm xi ngħid fuq din it-tellieqa. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, għal daqstant tidħlu hemmhekk u tinsewx ukoll il-kontenuti kollha tagħna li qed ikollna nsegwu ntellaw kollox hemmhekk u mbagħad araw kollox minn hemmhekk għandna ħafna kontenuti, post-match reactions, reazzjonijiet ta' tlilaq kollha kważi li kellna bil-2020 il-qudiem u l-programmi kollha l-intervista botta u risposta volli għandna diversi programmi hemmhekk. Jiena naħseb li għalissa m'għandix ħafna iżjed xi nżid, biss ippermettuli billi nagħlaq b'messaġġ żgħir illi forsi nixtieq ngħaddi fuq Daniel Ricciardo illi llum
tem ukoll l-avventura tiegħu ma' Ricciardo. Daniel, I'm pretty sure you won't be watching this video, but I want to thank you for even if your efforts weren't enough for this race and for this season, for these 2 years which you had at McLaren. Kont qed nistenna ħafna minant Ricciardo, x'kont nemmen li kien se jkun is-sewwieq li se jagħmel id-differenza kollha u jgħin il-McLaren inkomplu mixin il-qudiem. Biss still, thank you very much for these 2 years, però jiġri xiġri Daniel Ricciardo li ġa kien u kellu simpatiji kbar min-naħa tiegħi żgur illi mhux ser jintesa' il għaliex bis-saħħa ta' Ricciardo rġajt rajt il-McLaren rebbieħa f'dik li fil-fema tiegħi kienet waħda tkellimna aktar fuq nota personali wara Suzuka 96 naħseb l-iktar tellieqa li ser tibqa' għal qalbi il għaliex bis-saħħa ta' Ricciardo il-McLaren ġejna l-ewwel u t-tieni u għamilniha fit-trakka tar-rivali ġewwa Monza la akkaża loro. Jiena issa ħnaqaf hawnhekk niltaqa' għada għar-reazzjonijiet tal-logħba Ingilterra-Iran mit-Tazza tad-Dinja.